Eluf kbar ta' persuni ħonqu Pjazza Kastilja u t-toroq tal-madwar biex taw l-appoġġ lill-Partit Laburista u l-Prim Ministru Joseph Muscat fjum il-Ħaddiem. Al kontrarju ta' dak li qal il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia li 11 miljun euro u nofs li l-Gvern ta' fibwiet il-poplu f'ċekkijiet li qal li huma ħmerija, il-pubbliku preżenti laqa b'mod pożittiv il-fatt li fl-aħħar reġa' rċieva iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. Tajjeb ħafna hux, kull naqra tot huja plus dan huwa kollu plus. Ħafna affarijiet u plus jekk milux li tagħna tat-taxxa 60 euro, aħna żgħażagħ. M'għandniex ingergru kulħadd. Li tagħna iċ-ċekkijiet illi fejn qabel konna anke nagħtu taxxa. Konna set nagħtu qed itina hu bħala ċekkijiet biex jippremja l-bżulija. Iddejna ċekkijiet biex inħallsu biex nieħdu l-flus lura. Raġel daqs l-ġiel. Mhumiex ħmerijiet ta' safejna fina qatt ma ta' xejn la lilna u laqas l-ħadd ieħor. Tmexxi l-qudiem il-kull ħaddiem biex jimri xi pass il-qudiem. U l-ħaddiem huwa mdorri. Li jonfoq għax ikollu dik in-naqra żgħira x'jonfoq. Imur mat-tfal jixtru xi ħaġa, ixini, dejjem timxi l-qudiem. Ija, żgur li għenuna ħafna. Il-ftit li ħadna, ġifieri nista' ngħid li dejjem tajnuna. Jew dejjem tajnuna. Ovvjament, kellna tnaqqis fit-taxxi, il-bonus bażikament li qed itina ta' kull sena issa bħala rifużjoni fit-taxxa kemm ħadd ieħor jgħid illi huwa redikolu.